ġaħabbartilkom illi ftit ma nara u tanu gost niltaqa ma' Mirjam Christine Borċ. Nsallimlek Mirjam, kifin? Kemm inni ma narak? Tal-istedina, nħu gost. Pjaċir tagħna, aħna kull meta jkollna ċans ngħidulek biex tiġi ħalli nkunu nistgħu nitkellmu ftit miegħek. Kif int l-ewwel nett? Tajba, grazzi. Le, ferħana bħalissa, moment sabiħ. Sinjal pożittiv. Fil-fatt jiena għattilkom fil-bidu li l-Mirjam Christine donna kienet naqset ftit ma tidher fix-xena, però wieħed jieħu gost li issa reġgħet lura propju u ma ġietx hawnhekk bida fida, ġiet hawnhekk issa mhux hawnhekk, ġiet lura fix-xena b'album ġdid li minn dak li smajt u minn dak li rajt jidher li huwa album pjuttost interessanti. Però ejja nitkellmu ftit dwar il-fatt li dan l-aħħar kon daqsxejn assenti mix-xena, kienet għażla tiegħek jew inkella ċirkostanzi tal-ħajja żammewk milli tibqa' attiva kif kont qabel? Jiena nemmen illi kull artisti għaddi minn perjodu fej Hibernation. jew tħossok illi l-enerġija tiegħek m'għadix li kienet, jew l-idejat jonqsu xi ftit, imma jiena apparti hekk anke minħabba ċirkostanzi tal-ħajja bil-fors kelli nieqaf għax jiena meta nidħol għal xi ħaġa jew nipprova nagħmilha bl-aħjar abilità tiegħi jew inkella ngħid mela jekk ma nistax bħalissa aħjar ma nagħmel xejn. Il-problema tiġi meta tipprokrastina u tieqaf u mbagħad tibqa' wieqfa u mbagħad biex tiġi lura hija diffiċli. Jiena nara xi ħaġa pożittiva li artist, u kull tip ta' artist, mhux biss fejn tidħol il-mużika, kultant ikollu bżonn li jaqaf ftit biex jirrifletti u kif ngħidu jiċċarġja ftit il-batteriji. Jipprova jirrinnova ftit ruħu. U nimmaġina li għalkemm aħna ma konniex qegħdin narawk dal-perjodu li kont assenti mix-xena, inti kont qiegħda taħseb x'ħad tagħmel meta jasal dal-perjodu li wasal issa. Kien hemm żmien ma kontx ċerta eżattament x'se jiġri fil-fatt. Tant kont kif jgħid il-Malti intlaqt illi għadt issa nagħmel xi ħaġa oħra, għadt issa forsi wasal iż-żmien f'ħajti li il-mużika gawdejt għal da snin kollha u għaliex li nagħmel xi ħaġa oħra, imma jekk ikollok il-passjoni għal xi ħaġa. Kont tagħmel tnub mejjed sagrileġġ. Diffiċli biex kienu dawk qrib tiegħi illi meta konna ngħidilhom u jien issa daqshekk u jien issa żmieni għadha u huma nkoraġġewni ħafna u mnalla kien hekk għax inħoss Ikun tnub għax it-talent tiegħek kulħadd jaf kemm għandek talent kristallin biex ngħidu hekk u kien ikun tnub verament ikun inti l-fuq mix-xena. Hawnhekk diġà bdejna naraw parti mill-video li huwa abbinat ma' dan l-album ġdid Vjamant tiegħek. Kif għadd, l-album ġie llanċjat propju nhar il-ġimgħa lura għadu frisk. Dan l-album ġdid, Dil-Mara, kemm fih minn Mirjam Christine kif nafuha sissa u x'hemm ġdid Mirjam Christine ta' għada? Le, l-ewwel nett xtaqt ħafna li nagħmel proġett bil-Malti. Jiena fil-passat ħriġt album oħrajn ma kienu bl-Ingliż. Dan huwa kollu bil-Malti. Dan huwa kollu bil-Malti, jiena fil-bidu inti tiftakarhom żgur dawk iż-żminijiet Charles tal-festivals. L-oriġini tiegħi kienu propju. Jiena l-ewwel darba li ppreżentajtek Mirjam Christine dejjem insemmiha, kont qed nippreżenta festival ta' tfal ġol oratorju ir-Raba Tawdex u inti kont ħadsem, kont għandek daqsxejn ta' tifla u kont irbaħt. Jista' jkun. Kont irbaħt. Jiena l-oriġini tiegħi bil-Malti kienu, kont nieħu piċir ħafna nkanta bil-Malti. U l-ewwel opportunitajiet li kelli fuq palk kbir, fil-fatt l-ewwel darba li tlajt fuq il-palk ta' dar il-Mediterran, fejn dak iż-żmien kienu jsiru l-akbar avvenimenti, kien bħala backing vocal ma' Mario Caruana, il-kantanta awċi mal-Spectrum. U kien l-ewwel wieħed li tani ċ-ċans, imbagħad is-sena wara ġie l-Anja tal-Poplu u l-Festival Kanzonetta Maltija bil-Malti wkoll. U wara da żmien kollu, meta bdejt naħseb li nixtieq lura, nerġa' lura u nixtieq nagħmel xi ħaġa, rrid imur lura l-oriġini tiegħi u xtaqt li nagħmel xi ħaġa bil-Malti. Anke għaliex inħoss li bħalissa għawqax. Mhux għall-mużika Maltija għax hawn ħafna artisti li qed jagħmlu, imma għall-mużika bil-lingwa bil-Malti. U għad nixtieq anke lija personali bħala terapija xtaqt li l-emozzjoni tiegħi li qegħdin kollha fl-album nagħmilhom bil-Malti
U nagħti forsi kontribut żgħir flimkien ma' ħafna oħrajn li qed jagħmlu hekk bħalissa lejn il-lingwa tagħna li qed tiġi bombardjata minn kull imkien għax illum iż-żgħażagħ tagħna u t-tfal tagħna online kollox bl-Ingliż. U bil-mużika forsi nistgħu nagħmlu dik xi ħaġa iktar. Però mill-feedback li jkolli anke mis-semmija tar-radju jiena pereżempju, għataw ħafna nies fortunatament li japprezzaw kanzunetti interpretati bil-Malti. Alla ħares mhux hekk. Eżatt. Jekk ma nkunux aħna ma nistgħux inqablu irwieħna ma' pajjiżi oħrajn illi għandhom il-lingwa tagħhom imxerda forsi f'pajjiżi oħra, aħna fl-ifa u forsi naqra fl-Awstralja. Il-Maltek ma nibżawx għalih aħna, m'hemm ħadd li ħajibża għalih. U Alla ħares naraw it-Taljani, il-passjoni li għandhom lejn il-mużika tagħhom l-ewwel qabel kollox. Eżatt. Ġifieri, imma jiena nħoss li f'dawn l-aħħar 4-5 snin morna ħafna l-qudiem. Mela għandna album kollu kanzunetti bil-Malti, fidej minn fdajt ruħek għal dik li hija kompożizzjoni mużikali. Naħseb li kliem inti u xek. Il-kompożizzjonijiet, il-mużika huma kollha tiegħi. U il-lirika nofshom huma tiegħi wkoll. U mbagħad hemm kollaborazzjonijiet ma' Joe Julian Farrugia, ma' Emil Kallija bejli su Marita Paċ, li huma pilastri fix-xena mużikali b'dak li għandu x'jaqsam ma' kidba. L-idejat huma tiegħi wkoll ovvjament, però jiena dal-album kif għadt aktar kmieni qed narah bħala anke terapija li hija personali, għaddejt minn ħafna ċirkostanzi diffiċli ma' oħrajn pożittivi u xtaqt illi l-idea tuħsibijiet tiegħi jkunu miġburin f'dal proġett. Qed taċċenna diġà għal tweġiba l-mistoqsija li kelli preparata propju issa. U ġatinna li iva ta' ma nixtieq telabora iktar. Il-kanzunetti li jimlew dan l-album, kif jirriflettu l-esperjenzi, l-emozzjonijiet lill-personaġġ Miriam Christine? Jien dejjem inħobb nikteb fuq affarijiet li nkun għaddejt minnhom għax inħoss li Tħosshom iktar, huma aktar sinċiri, huma aktar veri u dak li jkun min jismagħhom meta tkun qed tgħid il-verità jirrelata magħhom aktar. U hemm xi ħaġa fuq perjodi differenti. Hemm il-kanzunetta li ħarġet aktar kmieni din is-sena kienet proprja l-ewwel single minnu issa qiegħda fl-album bi ftit kliem li hija isa ittra miftuħa tfal tiegħi. Imbagħad hemm kanzunetti oħrajn bħal pereżempju ħaġa waħda biss li dedikajta lil mulej għax jiena għaddejt minn ħafna affarijiet bħal kulħadd imma dak huwa figura kostanti f'ħajti. Kanzunett oħra tieqaf qatt fuq kif meta taqta' qalbek jiġrat li u anke forsi tgħaddi minn żmien li huwa tajjeb illi tħossok ma tistax timxi aktar il-qudiem, imma mbagħad ma tiqafx, tiddeċidi li ma tiqafx. Kuraġġ dedikata l-ħbib tiegħi li meta kont qiegħda ħażin refawni. U di pereżempju mill-Ladba l-ġew li ħarġet issa fuq kif jekk ħasra nkunu daqri iktar tolleranti u ma nippuntawx subajna u ma niġġudikawx għax ma nafux kemm id-dinja tkun jaħasra post ħafna iktar aħjar għal kulħadd. Speċjalment għalina nfusna għax jaħasra ħafna drabi nitraskuraw lilna nfusna. Flok nippruvaw insolvu l-problemi tagħna noqogħdu nieħdu pjaċir bid-deni ta' ħaddieħor. Minn dak li qed tgħid Miriam Christine wieħed propju jinduna li Miriam Christine mhix biss waħda minn dawk il-kantanti li tidħol ġo studio tagħmel setta kanzunetti u tippubblikhom f'album, imma kull kanzunetta li inti inkludejt f'dan l-album ġdid tiegħek hemm il-feeling personali tiegħek hemm ċerta profondità biex ngħidu hekk tal-ħsieb. U vera, huwa album li jirrifletti il-mod kif int qed tgħix bħalissa biex ngħidu hekk u kif forsi jirrifletti wkoll esperjenzi tiegħek tal-immodi. Eħed, dak inħossni li bħalissa wasalt f'punt fajti, ovvjament tikber u timmatura jgħidu, ma vera tasal f'punt fejn tirrifletti, tagħmel paċi mal-passat tiegħek u qabel ma tagħmilha ma tkunx tista' tkompli għal paġna li jmiss fajtek u hekk inħossni qiegħda qisni f'tranzizzjoni bħalissa, għandi ħafna ideat, nixtieq ħafna ħolm li
ma nistix ngħid eħeta 41 sena għadni noħlom. Alla ħares mhux hekk. Bnidem qatt ma jaqaf joħolhom anke meta Qatt. ikollok ħafna iktar żmien. Jiena nemmen illi jkun it-tmiem meta tieqaf. Eżatt. Allura isni ħassejt li kelli ngħaddi minn din l-esperjenza issa, nixtieq nieħu hawnhekk spunżaj nirringrazzja l-ewwel nett il dawk kollha illi ħadmu fih. Ma nistax insemmi għax numru enormi ta' nies fl-istudio, il-mużiċisti li daqqew kollox live, backing vocals, id-dissin, ir-ritratt. Kollha qegħdin f'moħħ Mirjam bħalis. Kollha min ħaħsib li manager biex inkun nistanka tippromo għax ma tistax tagħmel xi ħaġa u ma tippromovix. Imma l-iktar ħareġ nhar il-ġimgħa għadu frisk ġifieri imma kelli weekend il-messaġġi li rċivejt u minn ċempilli diġà l-inkoraġġiment huwa enormi u grazzi lil Maltin u l-Awċin kollha. Mirjam, jiena nawgura li dan il-comeback tiegħek ikun comeback twil qabel ma terġa' tibda taqta' qalbek u mbagħad ikollok bżonn għalhekk aħna nawgurawlek naturalment xtaqt nitkellem iktar miegħek però l-ħin huwa dejjem kontra tagħna. Għandi ovvjament il-kopja għalik ukoll. Grazzi ħafna. Gost indoqqa sa waqt il-programm Hitsterja li tajjeb ngħidilkom jibda eżatt ftit wara li jispiċċa dal-programm fit-tlieta fuq Net FM. Mirjam, huwa dejjem pjaċir tagħna li nilqgħu kull meta naturalment tħoss il-bżonn. Grazzi. Keep it up, awguri. Nirringrazzjak mill-qalb. Grazzi. Minn hawnhekk jiena sa mmur fi kċina fejn